waqt li Ġesu kien mal-mejda jiċċelebra l-ikla tal-għid flimkien mal-apostli ħobża qasama newwililhom u qallhom ħudu kulu. U l-istess għamel bil-kies, qallhom ħudu u jxorbu. Kull darba li tixxandar il-kelma tal-Alla, il-mulej jgħid il dawk kollha li jisimgħuha ħudu u kulu. Ħudu u jxorbu. Ma tiswinna assolutament xejn illi il-kelma tasal sa widnejna u tiqaf hemmhekk biss. Veru bħal ma jiswinna xejn li mejda titħejja qudiemna bikel u xorb bnin jekk nibqgħu biss niċċassaw lejha. U ma naqbdux u bidejna nieħdu, niklu u nixorbu. Jiġifieri biex il-kelma tal-Alla li toħroġ minn fommu tagħmel fina l-frott, dak il-frott li Alla u f'moħħu li tipproduċi meta jitkellem, irridu nieħduha, u rridu nikluha. Fil-fatt il-profeta Ġeremija qal jiena sibt kliemek u kiltu u kelmtek saret li l-ferħ u lena ta' qalbi. Sibt kelmtek, kiltu u mbagħad affettwatni. Dan jottu kollha għal kull darba li jxandar l-Evanġelu kif għadu kemm sar dalgħodu. Kull darba Alla jpenġilna il-gravità tad-dnub, ipenġilna l-kruha u l-piena tad-dnub, ipenġilna wkoll jippreżentalna sbuħija u l-valur ta' Sidna Ġesu Kristu u l-grazzi li qed tistenna l daw kollha li jindmu u jemmnu fih. Minn fom il-qaddejja tiegħu il-predikaturi Alla jagħmlilna stedina. Alla jagħtina weda. Alla joffri l-maħfra, joffri l-ħelsien, joffri l-ħajja. B'xejn, bħala favur li mhux mistħoq u lil nies indenji, lil nies vili. Imma kif jgħidu x'jiswa li jkollok il-mediċina jekk tħallija fil-fliexkun fuq l-iskaffa. X'jiswielek? Anzi ngħidu huwa ġenn, huwa bluwa li xi ħadd marid jaf li għandu l-fejqan ir-rimedju hemm u jħallija fuq l-iskaffa. Illum ukoll Alla missierna iwaslilna il-kelma tiegħu jgħid li kull wieħed waħda minna l-istess kliem, kull darba li jitkellem, ħudu u kulu. U gawdu mill-barkiet li jnixxu mill-Vanġelu. Meta tgħidilna hekk, irridu niftakru li wkoll Alla qed jistenna minn kull wieħed waħda minna reazzjoni. Qed jistenna rispons, qed jistenna tweġiba. U ma nistgħux nibqgħu neutrali. Meta Alla jgħidlek hu u kul, hu u ixrob, ma tistax tibqa' neutrali. Jew temmen dak li qed jgħidlek, jew ma temminx. Jew tilqgħu jew tirrifjutah. U nistgħu nibqgħu passivi jekk irridu. Nibqa' hemm, Alla jitkellem Alla jagħmel l-istedin imma jien passiv, ma jaqblinniex. Laqas jaqblinna wkoll nipposponu għal għada, għal darb'oħra u iwa ta' veru imma mhux għalissa. Alla stess jgħidilna ara, issa żmien aċċettabbli, ara issa jieħu mis-salvazzjoni u f'post ieħor illum. Jekk tisemgħu leħnu twebsux qalbkom. Mela l-aħwa ħudu kulu, ħudu u xorbu, mhux biss minn dal-ħobs u l-inbit, però kulu mill-ħobs li nieżel mis-sema, il-ħobs li min jikol minnu jgħix għal dejjem. Ġesu Kristu Sidna. U jxorbu mill-ilma ħaj li jagħtikom hu u taraw kif qatt ma jaqbadkom aktarax. Anzi, l-ilma li jagħtikom hu se jsir fikom funtana ta' ilma tfawwar għal ħajja eterna. Amen.